Fil-Bibja niltaqgħu ma' diversi innijiet jew poeżiji l-hawn u l-hemm, imma mbagħad għandna ġabra ta' 150 innu, ta' 150 salm illi l-poplu ludi kien juża t-talb tiegħu, primarjament it-talb liturġiku komunitarju, imma anke wkoll ovvjament fuq livell personali, fuq livell privat. Kif tixet il-kelma stess, il-kelma salmi, psalmos, jindika bil-Grieg innu li huwa akkumpanjat minn strument bil-korda. Kif tassew huma s-salmi, n-nijiet akkumpanjati minn strument bil-korda. Imma l-isem ludi għas-salmi huwa tehillin, jiġifieri tifħir. Għalhekk prinċipalment għal wieħed ludi is-salmi huma salmi modi kif jiena ħanfaħħar lil Alla. Madankollu jekk wieħed jaqra s-salmi ma jsibx biss talb jew in-nijiet ta' tifħir lil Alla, kliem ta' tifħir, ta' rattil ħajr ta' barka, imma s-salmi jesprimu kull sentiment jew sitwazzjoni possibbli tal-bniedem. Kull sentiment kemm personali, kull sitwazzjoni kemm personali u anke pubblika. Infatti s-salmi fihom insibu kull sentiment possibbli mill-fiduċja, mill-gratitudni, mill-ferħ, imma wkoll mir-ribelljoni, mill-biża', mill-qtieħ ta' qalb, mid-disperament. Kull tip ta' esperjenza umana nistgħu insibuha fi kliem, f'talba fis-salmi. Kull esperjenza tal-passat u anke tal-futur. Għalhekk jiena f'kull sitwazzjoni nista' insib li nnifsi f'dawn is-salmi u nista' nuża dawn is-salmi li huma l-istess kelma ta' Alla biex bihom nidħol fi dialogu ma' Alla l-imbierek. Kull sitwazzjoni għalhekk is-salmi dan li juruna li kull sitwazzjoni tista' u għandha tinbidel fi dialogu ma' Alla. U li kull sitwazzjoni bil-mod il-mod għandha twassalni biex jiena inbierek u nfaħħar lil Alla. Infatti xi ħaġa verament interessanti hija li kull salm, kważi kull salm, anke dak l-aktar ta' dwejja, ta' disperament u ta' ansja, fl-aħħar mill-aħħar jinbidel f'innu ta' tifħir lil Mulej. Però aħna m'għandniex biss is-salmi li bihom nistgħu nitolbu, imma l-iskrittura kollha hija mezz ta' talb, kull silta hija l-kelma ta' Alla għalija u Alla li qiegħed ikellimni. U aħna nafu li t-talb huwa dialogu ma' Alla. Għalhekk kull silta tal-iskrittura tista' tkun mod kif jiena nitlob, kif jiena nidħol fi dialogu ma' Alla. Dialogu ta' smigħ imma wkoll ta' talb, ta' supplika.